One News huwa informati li l-parir li għandu l-Arċisqof Paolo Cremona minn uffiċjal qoli tal-Vatikan huwa li l-kumpens li għandu jingħata lill-vittmi li ġew abbużati minn patrijiet membri tas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl u ta' bejn 9 u 11 miljun euro. Nifhmu li din iċ-ċifra wasal għalija bbażi tal-esperjenza tiegħu f'każi simili f'pajjiżi oħrajn. Dan it-tarif jorbot ħafna ma' dak li qal Monsignor Charles Scicluna, il-promotur tal-ġustizzja fil-Kongregazzjoni għad-Dottrina tal-Fidi fis-Santa Sede. Sorsi għalunna li l-parir li għandu l-Arċisqof Cremona u li ma tkunx il-Kurja Maltija li tagħti xi kumpens lill-vittmi. Iżda peress li s-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl hija rikonoxxuta fl-ogħla livell mill-Papa nnifsu, il-parir hu li tkun l-istess Soċjetà Missjonarja li toħroġ dan il-kumpens. Sa dan it-tant sorsi qrib l-istess Soċjetà Missjonarja qalu lil dan l-istazzjon illi din is-soċjetà m'għandix minn fejn toħroġ is-somma ta' bejn 9 u 11 miljun euro. L-unika soluzzjoni li qegħdin jaraw biex il-kumpens jitħallas huwa li tinbih id-dar li s-soċjetà għandha fiż-Żebbuġ Għawdex sabiex tiġi konvertita f'lukanda. Fl-istess waqt jinbih il-kulleġġ ta' Santa Agta fir-Rabat, ħaġa li diffiċli ħafna ssir, dment li jkun il-gvern li jixtrih u jibni skola ġdida sabiex jakkomoda lill-istudenti li diġà jattendu dan il-kulleġġ. Il-bqija tal-proprjetajiet tal-istess soċjetà jiġifieri l-Istitut ta' San Ġusef Santa Venera, l-Oratorju f'Birkirkara u d-dar li fija ġew abbużati l-istess vittmi fil-Marfa mhumiex tas-soċjetà. Intant jidher li anke l-Gazzetta tal-Knisja l-ġenzija favur li jingħata dan il-kumpens. Fl-editorjal tiegħu il-bieraħ Father John Avellino qal li l-Knisja bħal donna taċ tifhem illi lesta tikkunsidra tagħti xi forma ta' kumpens lill-vittmi ta' dan il-każ. L-editor ta' il-ġenz jgħid li għalih din hija ammissjoni ċara min-naħa tal-Knisja ta' ħtija kollettiva.